Fl-isforz kontinwu tagħha tul is-snin l-awtorità tal-ippjanar skedat ma' 3000 binja lilin minn siti arkeoloġiċi u naturali. Fost dawn insibu numru ta' djar fatta lokaltajiet. Fil-fatt fost l-oħrajn fi ftit aktar minn xahar bejn Diċembru u Jannar, l-awtorità tal-ippjanar skedat 57 dar f'Taslima, dan fi skedar ta' Grad 2. Dan ifisser li dawn il-binjiet u ż-żona li nsabu fihom ikunu protetti. Dwar il-proċess ta' skedar mill-awtorità tal-ippjanar tkellimna mal-uffiċjal fl-istess awtorità Joseph Magro Conti li spjegalna kif binjiet skedati fi Grad 2 huma meqjusa li għandhom x'importanza storika jew arkitettonika. Però, għal kontrarju ta' dak li jaħsbu bosta, dawn il-binjiet jista' jsirulhom xi tibdil għalkemm limitat biex jippreserva l-elementi ta' valur. Fil-każ ta' Grad 2, il-policy tgħidlek li normalment li twaqqa demolizzjoni ma jiġix permess, ma jfissirx li ma tistax twaqqa, ma qas ifisser li ma tista' twaqqa xejn minnha. Fil-fatt kull proċess jgħaddi minn applikazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar li tikkunsidra l-bżonnijiet tal-post u ta' min jagħmel użu minnhom. Pereżempju, spjega Magro Conti, binjiet antiki ma kienx ikollhom kamra tal-banju jew residenti anzjani jkollhom bżonn lift. F'binjiet bħal daw biex iżommhom f'użu kontinwu ikunu jistgħu jsiru għax inkella jekk tibqa' tgħix fil-passat, veru qed tikkonserva il-bini ma jfissirx li tibqa' bla kamra tal-banju jekk għandek problemi b'mobilità ma taħsibx għalihom. Fil-fatt, hemm lokal diversi bidliet. Qed ittik lok fejn inti tista' tagħmel daw it-tibdiliet u żidiet, ġieli anke forsi għandek bżonn iżid sular, tnejn. Issa mbagħad id-dunku qed tiġi id-disin tiegħu kif għandu jkun dan iż-żidiet u hemmhekk dawn jiġu trattati waqt applikazzjoni tal-ippjanar. Tenna l-proprjetà tibqa' tas-sit jew sidien u dawn jingħataw numru ta' benefiċċji fosthom il-boll imraħħas f'ċentru ta' konservazzjoni urbana. Barra minn hekk minn żmien għal żmien dejjem kien hemm skemi ta' restawr, daqqa tal-galleriji, daqqa tal-faċċata, daqqa anke kellna skemi fejn inti tista' tirrestawra ġewwa u l-ġnien jekk hu binjiet skedati u allura hemmhekk minn żmien għal żmien kien hemm diversi skemi fejn inti qed tieħu sa 70% ġieli anke sa 100,000 euro f'restawr. Spjega kif l-iskedar jassigura armonija viżwali u żamma ta' ambjent sabiħ u ta' kwalità li eventwalment jolli l-valur tal-binjiet u taż-żona. Huwa spjega il-binjiet u l-pajsaġġ Malti huwa wkoll parti mill-wirt. Tenna li l-iskedar isir permezz ta' proċess kontinwu mill-awtorità tal-ippjanar imma anke fuq talba ta' individwi jew entitajiet oħra. F'nuqqas ta' qbil sit il-binja jista' jitlob rikonsiderazzjoni. B'hekk fil-każ ta' dawn iż-żoni f'Taslima, l-awtorità tippreserva id-dera mhux tal-binja individwali imma tal-binjiet b'mod kollettiv qrib xulxin. Tinduna kemm hu wiesa' il-patrimonju tagħna, ma niskedawx biss kastelli jew knejjes imma id-djar tan-nies mhux ukoll immaġina kieku Malta tneħħilha dawn id-djar u nħallu biss il-knejjes u l-fortifikazzjonijiet. Tiġi sterili, tiġi ta' bla interess. Żied jgħid li l-iskedar ma jsirx biss fuq binjiet antiki. Fil-fatt spjega kif l-użu tal-konkrit, ħadid u ħġieġ fost oħrajn joħolqu elementi oħra li wieħed għandu jipproteġi biex ma jintilifx. Għandna skedati il-bus stops, il-bus shelters, attwalment ta' Bla tal-Bajda u l-Marsa fejn qegħdin bil-pizz ishom mewġa, dak huma l-cantilever fejn mingħajr ma tiserħu fuq kolonna qegħdin ħirġin minn ġol ħajt. Tenna li dan huwa proċess kontinwu li l-awtorità ilha għaddejja bih prattikament mindu twaqfet fid-disajnijiet għaliex il-wirt mibni la darba mibdul jew imkisser ikun impossibbli jinkiseb lura.